Dan huwa il-ħoss il ħalla lil diversi residenti f'Ħal Balzan ma jorqdux għajn majn biex xogħlijiet għaddejjin fil-għaxija sal-4 ta' filgħodu għal żewġ tiljiel isħaħ. Diversi persuni tkellmu fuq il-medja soċjali fejn esprimew ir-rabja tagħhom u saħħu illi il-familji totalment ma ġewx stmati u l-interessi tagħhom ġew injorati. Buħud jisqu illi minkejja li l-Ministru inbidel l-arroganza assoluta ta' Aaron Farrugia brillat. Xogħlijiet ilhom għaddejjin jumejn f'toroq arterjali ta' Ħal Balzan b'xogħlijiet fit-triq il-Kannizzata, triq Birbal u triq il-Kbira. Posta saħħu illi r-rispett lejn iċ-ċittadini osfor kompletament bil-ħoss tal-jackhammer irriet lil darhom waqt li jippruvaw jistrieħu biex iqumu għal ġurnata oħra ta' xogħol. Residenti li tkellmu ma' Net News spjegaw illi meta ma felħux aktar u pprovaw jagħmlu kuntatt mal-Pulizija, l-uffiċjali qalulhom illi la darba dawn ix-xogħlijiet kellhom il-permess mingħand Transport Malta u Infrastructure Malta dawn ma setgħu jagħmlu xejn biex iwaqfuhom. Fitra uffiċjali s-sindku tal-lokalità ta' Ħal Balzan Angelo Mikallef insista li fil-waqt li jifhem il-xogħlijiet iridu jitwettqu huwa inkwetanti l-fatt li dan l-istorbju eċċessiv iseħħ fis-sija bikrin ta' filgħodu għad-detriment ovvju tar-residenti tal-madwar. U appella sabiex l-awtoritajiet juru r-rispett meħtieġ u kemm xejn empatija u sensittività lejn il-familji. Angelo Mikallef saħaq li l-Kunsill Lokali kiteb b'urġenza lid-diviżjoni rilevanti għal ħruġ tal-permessi f'dan Transport Malta lill-Ene Malta kif ukoll lill-Ministri Mirjam Dalli u Aaron Farrugia sabiex ikunu konxi b'din l-iskumdità kollha li ħolqu u appellalhom sabiex ix-xogħol isir f'ħinijiet aktar raġonevoli. Madankollu għattini lejl konsekuttiv ix-xogħol beda s-7 ta' filgħaxija u kompla sal-4 ta' filgħodu. Bil-familji jaqattaw il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt bit-twieqi jitredu. Francesco Catania, Net News.